L-ewwel reazzjoni tagħna hija ġew okkażjoni insodisfatta ħafna b'dan il-budget għax jilħaq l-aspirazzjonijiet tas-soċjetà. Sodisfatti wkoll għax il-miri ekonomiċi li ġew stabiliti ġew milħuqa u tkabbir ekonomiku li hawn fil-pajjiż bħalissa il-ġid tiegħu qed jinferex fuq diversi faxxi tas-soċjetà Maltija. Fosthom il-persuni b'diżabilità, dawk il-persuni l-ħaddiema li tal-faxxa medja li dejjem ġarrew il-pis f'dan il-pajjiż jittaffewlhom il-pis tat-taxxi. Hemm diversi gruppi oħra, il-housing soċjali, il-piżijiet finanzjarji, daw kollha jitwaffew biex jifdal iktar flus fil-but tal-ħaddiema. Xi ħaġa oħra li aħna wkoll tlabna kien il-fatt li l-anomaliji li jeżistu fil-gruppi tat-taxxi bħal l-eks ħaddiema tax-xatt u l-korpi, l-ex korpi, daw ħajġu indirizzati wkoll f'dan il-budget, ċaġa li tlabna aħna. Sodisfatti wkoll għax ħafna mill-proposti tagħna ġew inklużi. Fosthom jekk għandix issir mina jew pont għal għawdex biex issir tkabbir. Xi ħaġa oħra li aħna inkludejna fil-budget tagħna kien il-regolarizzazzjoni tal-ħaddiema emigranti li qed jiġu sfruttati u abbużati. Il-ġlieda kontra l-prekarjat li l-gvern ħajkompli jindirizza. U dawn huma diversi miżuri li aħna nħossuna sodisfatti li ġew inklużi.